Nothing's Gonna Stop Us Now kienet l-ewwel kanzunetta li ndaqet fuq Super One Radio kif kien magħruf dak iż-żmien. L-ewwel trasmissjoni tar-radju kienet f'Mejju tal-1991 fil-waqt li kien fil-11 ta' Awwissu li Radju Super One beda jxandar l-ewwel programm tiegħu b'xandira diretta mill-Ħamrun waqt il-festa ta' San Gejtanu. Kien f'Novembru tal-istess sena li l-istazzjon Super One sar l-ewwel stazzjon tar-radju f'Malta li kien jitrażmetti 24 siegħa kuljum kif għadu jagħmel sal-lum il-ġurnata. Bil-bum tiki-tiki-tiki-bum. Fuq talba ġenerali tas-semmija u s-segwaċi tal-istazzjon, One Radio qed itella ġimgħa sħiħa ta' attivitajiet fil-Belt Valletta. Clint Bajjada l-kap ta' One Radio tkellem magħna dwar dawn l-attivitajiet. Skanta kemm in-nies jiġu hawnhekk u jilqawk u anke jieħdu gost isemmulek xi diversi programmi li jsegwu matul is-sena. Apparti minn hekk diversi preżentaturi minn ġurnata l-oħra qegħdin ikunu hawnhekk sabiex jiltaqgħu man-nies fil-qalba tal-belt. Għaldaqstant waqt li tkun għaddej mill-belt tax-xiri tar-rigali tal-miliet ma tistax ma tiqafx għall-attivitajiet li qed jorganizza One Radio sabiex ikun dejjem aktar viċin tan-nies. Aħna ninsabu hawnhekk matul din il-ġimgħa kollha qed inkunu hawnhekk bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar u bejn l-4 ta' war nofsinhar u s-6 ta' flaxija mit-tnejn sal-ġimgħa. Apparti hekk is-sibt ħad tkun l-aħħar ġurnata nhar is-sibt li ġej, ħankunu hawnhekk bejn id-9 ta' filgħodu u s-6 ta' war nofsinhar, nieħdu gost li lantana ikompli jintlaħaq u ħafna nies jiġu jiltaqgħu magħna hawnhekk